Dak li seta il-gvern għuart il, il kontrat ma vitals għat ma għamlu kem kellu diversi opportunitajiet, Roberta Bela għet jitħak bin nis me tajajt li sejħares l-interess nazjonali. Dan il-messaċ tal-kap tal, tal partit nazjonalista Bernard Grek flimkien ma deputat nazjonalista Adrien Delia, għat konferenza tal-ahbarijiet li saħret istibt fil u dim l-isptar ġenerali ta' Waqt id-diskors Bernard Grek sostna bela ma jistax jaħrab aktar għaliex il-qorti qalet li dan il kontrat kien wieħed frawdalenti. dalenti. Meta jkollhom il-poter flok jagħmlu dak li huwa xogħolhom u dmirom f'dal każ baqgħu jisolħu l poplu u issa x'għandhom x'għaż oħra ħajaraw f'min se Partit Nazzjonalista biss jibqa' l-iskut tal-poplu Malti Wawċi u jibqa' jiġġielet biex jgħati vuċi l-poplu Malti u għawċi ħalli l-isptarijiet tal-poplu Malti u għawċi jerġaw jiġu l -ura. issa bordni tal-orti għalix Roberta Bela mandux għazla oħra. U għal Roberta Bela ma jistax jgħajt li ma kellu xjaqsam fil-kontrat għalix fil-zmin tal-kontrat Roberta Bela kien konsulent legali f'Kastilja kifu kol membru fil-kabinet, u għallura, dan fisser li darba wara l oħra kompla jivvota favur li nataw aktar miljoni l-Steward kull sena, miljoni li jinħarġu mil but tal poplu malti għawċi. Minna ħati għaw il-deputat nazjonalista Adrien Delia għalli bis-sentenza storika l-natat mil-orti, il-poplu beda jifem il ta' dan id-dil korrot, u għasaha, Roberta Bela baqa jiddefendi l-kontrat sal-ħar, baqa sal, ba sal nefsi jiddefendi dawn il-barranin fraudalenti il-rizulta, issa b'mod aħħari fil-qrati tagħna illi dak kollu ġara għar raġuni waħda biss. Għax qatt ma kien intenzjoni li jinbnew l-isptar u jsiru ir-refurbishment u l-investiment illi kien hemm wiegħed għax kien hemm intenzjoni waħda biss. Fi kliem il-qorti b'manuvri niġġi u premeditazzjoni dawn il-proġetti saru biss maħsuba biex daw il-poplu Malti u għawċi. Intant, waqt il-konferenza tal aħbarijiet rġat wassal l-appel sabiex biex s-sapport taħħomna li t-nejn il-ġej u d-dim il-parlament fejn waqt il-diskussjoni Roberta Bela se jkollu jgħatċetta li jitkellem dwar din il-materja tan serja. Prezenti waqt il-konferenza kienem koll il-deputati nazjonalisti Alex Borg u Chris Sajt.